Fil-katekesi jisir ninkomplu nibnu dwar il-fidi, daw bħalissa qed nitkellem dwar din ir-realtà ta' fidi, kif ili ngħid ir-raġuni għalli biex aħna il-Knisja tiġġedded ukoll fuq livell ta' strutturi, ta' organizzazzjoni, però profondament kull darba l-Knisja kollha bżonn tiġġedded bħal fi żminijietna tiġġedded fir-realtà tal-fidi eżistijej, dik li verament taqadna ma'Alla. U rajna f'daw l-aħħar katekeżijiet kif il-fidi dik li joġbot lill-Alla fil-qaddisin ta' qabilna u aħna msejħin ikunu qaddisin u lura l-fidi tkun preżenti lum il-ġurnata. Rajna kif ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu tkun fil-fidi. Imbagħad ħadna l-mudell tal-Marija u Ġuseppi bħala modelli ta' fidi. F'mument ieħor rajna wkoll il-kmandament ta' Ġesu li huwa l-fidi u l-imħabba, mhux biss l-imħabba manka l-fidi. Imbagħad rajna is-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmlilna għall-fidi. Rajna il-Knisja tal-bidu kif sejħet in-nies għall-fidi. Imbagħad rajna l-bżonn tal-fidi għas-salvazzjoni. Imbagħad rajna l-fidi wkoll f'kuntest ta' l-evanġelizzazzjoni. Imbagħad rajna x'inhuma lejjun tal-fidi. Illum se nifokaw ftit fuq għamliet differenti tal-fidi. Il-kelma fidi hija waħda, però għandha ħanidu hekk meta tgħid nemmen hemm faċċati differenti ta' xi ġifieri temmen jew fiex temmen jew iċ-ċirkustanzi tal-fidi x'ikunu. Dal-forom differenti tal-fidi. Hekk jiena isu ġbarthom f'ħamsa, ħa nippruvaw narawhom ma nħaqhomx illum kompli darba oħra wkoll. Ħanibdew bil-mod il-mod. Mela, l-ewwel waħda hija dik li sejr nsejħilha fidi intellettwali, il-fidi dottrinali. Tajjeb, il-fidi bħala kontenut ta' dottrina. Jekk immorru fl-ittra ta' San Ġuda, nfakkarkom li f'daw il-katekeżijiet dejjem għandu jkollkom il-Bibja magħkom. Dejjem ħalli tfittxu miegħi il-kelma tal-Alla. Sibu l-ittra ta' Ġuda fit-Testament il-Ġdid, vers 3 jgħidlek. Maħbubin, ħassejt ħerqa tassew kbira biex nikdbilkom dwar is-salvazzjoni tagħna l-koll. Għaliex rajt li kien meħtieġ li nabiltukom kelmtejn biex inħeġġiġkom għal dik il-fidi li ngħatat darba l dejjem lill-qaddisin. San Ġagbu fit-tieni kapitlu tiegħu fl-ittra li jiktab huwa vers 17 jgħid inti temmen li Alla huwa wieħed u tagħmel sew. U dan ix-xjaten ukoll jemnuh u jitredu. Hawnhekk San Ġuda f'San Ġagbu eżisti qegħdin jitkellmu minn din il-fidi li ngħatat darba l dejjem il-qaddisin kif jgħid Ġuda. Hija il-kontenut fiex aħna nemnu, l-artikli tal-fidi tagħna. Issa aħna fiex aħna nemnu l-kontenut ta' fiex aħna nemnu huwa dak li ġi rivelat fl-iskrittura mqazza fil-milja tiegħu fil-persuna ta' Ġesu. Ġesu ġi jurina eżattament min huwa Alla, ġi jurina min huwa il-bniedem. Il-bniedem li maħluq fi ġbija ta' Alla, però li huwa midneb Alla jħobbu, Alla jsalvaħ. U ġi jurina l-verità dwar l-Ispiritu Santu, hekk dwar is-saltna tal-Alla. Dan il-kontenut ta' dak li aħna nemnu eżistijej qiegħed fil-kelma tal-Alla. Il-Knisja matul is-snin għal raġunijiet storiċi, għal raġunijiet ta' ereżiji, għal raġunijiet ta' firdiet, raġun differenti, inħass il-bżonn li dak li l-Knisja temmen jiġi miġbur bil-mod il-mod fi stqarrijiet ta' fidi. Mhux biss miktub fil-kelma tal-Alla, imma fi stqarrijiet ta' fidi. Dak li llum biex naqta' fil-qasir huwa il-kredu. Il-kredu li għandu iż-żewġ forom, il-kredu tal-Apostli ngħidulu il-forma l-qasira u l-kredu bil-forma aktar twila dak li aħna nitolbu fil-quddiesa kun-nar ta' ħadd. Hemmhekk aħna nsibu il-kontenut tal-fidi tagħna, għalhekk qed ngħidilha fidi intellettwali jew dottrinali. Il-katekiżmu tal-Knisja pereżempju huwa mqassam skont il-kredu, jagħtina bil-mod il-mod spjegazzjoni sħiħa tal-kredu. Però eżisti San Ġagbu jgħid li u
dan ix-xitan ukoll jemmnu. Ix-xjaten ukoll jemmnuh u jitredu. Jiġifieri jeżisti li aħna nkunu nafu l-kontenut tal-fidi tagħna huwa tajjeb. Però insomma, skont San Ġagbu jagħmilna biss fuq il-livell ta' xjaten. Anke xitan, jekk jiena ngħid jiena nemmen f'Alla wieħed, ix-xitan jaf li hemm Alla wieħed. Jekk ngħid jiena nemmen f'Ġesu li sar bniedem, ix-xitan jaf li Ġesu sar bniedem. Jekk jgħid jiena nemmen li l-Ispiritu Santu Alla, xitan jaf li l-Ispiritu Santu Alla. Anka eżisti, allura wek jurina li għal-kem din hija għamla ta' fidi li importanti, il-kontenut ta' dak li aħna nemnu, imma mhijiex l-iktar għamla ta' fidi li importanti. Semaj anka persuna fejn affin li tagħmel it-teoloġija, li tistudja reliġjon fi skola, u tistudja reliġjon kattolika, u li ma temminx però f'Ġesu mbagħad, ukoll tista' tmur għall-eżami u ġib 100, ġib A. Għastudjat. Aħna wkoll eżisti taħadna l-katekizmu, il-mużew jew iċ-ċentru parrokjali jew f'mumenti oħrajn u hemmhekk aħna tallimna. Però eżisti dik mhijiex l-ogħla livell tal-fidi tagħna. Però laqas ma tfisser xejn, anzi nixtieq nenfasizza li naħseb fi żminijietna għandna bżonn ħafna aktar talim biex il-kontenut tal-fidi tagħna inkunu nafuh tajjeb bħala verità rivelata minn Alla lilna, infissra minn omna l-Knisja. Ġifieri dal-kontenut tal-fidi għalkemm qed ngħid li mhuwiex l-ogħla livell tal-fidi, però huwa l-ewwel tappa, huwa l-first stage ħafna drabi, rridu nkunu nafu eżistijej. U jekk ma nafux eżatt it-talim ta' Ġesu, it-talim tal-Bibbja tal-Knisja, allura jew naraw x'nagħmlu, il-fidi tagħna tikber. Il-kontenut tal-fidi iva, nerġa' ngħid, mhuwiex l-aqwa ħaġa, mhuwiex l-ogħla espressjoni tal-fidi, però huwa dimensjoni importanti ħafna tal-fidi tagħna. U jew nagħmlu ħilitna biex nitgħallmu eżattament il-kontenut tal-fidi tagħna. Sfortunatament eżistijej. Jiena nintaqa' ma' nies illi minn għalihom jafu x'tallem il-Knisja, minn għalihom jafu x'jgħallem Ġesu x'tgħid il-Bibbja, imma fil-verità ma jafux ta'. Jew għandhom informazzjoni żbaljata li joħduha mill-medja, mill-gazzetti, minn programmi fuq it-television, ta' nies li minn għalihom jafu x'tgħid il-Knisja, jikwotaw il-Knisja, jikwotaw il-Bibbja u jkunu żbaljati fl-qed jgħidu. Jew ifissru l-affarijiet mod żbaljat. Dan eżistir noqogħdu attenti ma nserħux rasna li nafu, irridu nitgħallmu dejjem iktar. U nixtieqek nistaqsikom, jekk inti fil-verità inti x'qiegħed tagħmel, x'qiegħda tagħmel sabiex inti titgħallem iktar fil-mixja tiegħek. Sabiex inti titgħallem iktar fil-ħajja tiegħek dwar Ġesu, dwar x'tagħlem il-Knisja, dwar il-kelma t'Alla, dwar diversi issues li aħna jista' jkollna eżisti fil-mixja tagħna. Ejjew nagħmlu ħilitna illi l-kontenut tal-fidi tagħna ma jkunx stqarrija tal-nar taħat fil-kredu u jaqfem imma naraw li nistgħu nikbru. Għal min ma jafx anke f'pajjiżna reġa' ġie stampat bil-Malti l-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika li għal kontenut tal-fidi tagħna nista' ngħid li forsi m'hemm xejn aħjar minn hekk. Irridu nafu eżattament il-kontenut tal-fidi tagħna għandu jkollna l-Katekiżmu tal-Knisja eżisti. Għandna żewġ verżjonijiet. Għandna l-verżjoni twila tal-Katekiżmu, mbagħad għandna dak nidulu l-kompendium li huwa mistoqsija u tweġibiet ħafna iqsar. Mill-kurja tal-Arċisqof tistgħu ssibu eżisti il-Katekiżmu tal-Knisja u nħeġġiġkom il-qalb. Isli il-Nisrani Kattoliku għandu jkollu l-Bibbja u l-Katekiżmu tal-Knisja. It-tnejn fl-imkien. It-tnejn fl-imkien, mhux il-kelma tal-Alla biss, il-kelma u t-talim tal-Knisja biex nikbru u nkunu nafu il-kontenut tal-fidi tagħna. Imbagħad teżisti dimensjoni oħra tal-fidi li mhijiex il-fidi intellettwali ma hija il-fidi li tiġġustifikana. Il-fidi illi issalvana. Din hija espressjoni li tiġġustifikana illi qabduha ħafna ħutna l-protestanti fir-riforma protestanta fi żmien Luteru l-ġustifikazzjoni bil-fidi illi sfortunatament aħna l-Kattoliċi mhux dejjem ħanejdu hekk nemnuha ma mhux dejjem nenfasizzawha u nfissruha eżatt
Imma importanti li nifmu dak li jgħid San Pawl dwar il-fidi li tiġġustifikana. Ħanaqralkom 3 siltiet mill-kelma talla. L-ewwel waħda mill-ittra l-Efesin kapitlu 2 minn vers 8 sa 9. Meta Pawlu jgħid intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom imma b'don ta' Alla. Mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar. Nerġa' naqra għax hija estremament importanti. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux bis-saħħa tagħkom imma b'don ta' Alla mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar. Jekk nrid infissirha b'mod sempliċi x'qed ngħid? Qed ngħid dan. Inti min tista' salva ruħek għax tagħmel it-tajjeb. D'importanti nirrealizzaw għax xi kultant aħna ma qbadniex tajjeb xi kultant dina f'moħħna mhix ċara. Int m'intix ħassalva għax tagħmel it-tajjeb. M'intix ħassalva għalhekk. ċara? M'intix ħassalva għax tagħmel is-sewwa. Le. Inti se salva għaliex Ġesu salvak. U inti temmen fih u tilqa bil-fidi dak li Ġesu tak bi grazzja. Mela. Aħna mhux ħansalvaw għax nagħmlu tajjeb, aħna nsalvaw għaliex Ġesu fuq is-salib tabba bil-martu bid-dnub kollu tagħna. Ġesu fuq is-salib ħallas id-dejn kollu tagħna. Ġesu fuq is-salib rebaħ id-dnub u l-mewt, rebaħ lilu lilek. Mela għamilha Ġesu. Għalhekk salvi bi grazzja, jgħid San Pawl, qed nikkwota l-ittra tiegħu, bi grazzja, għaliex Ġesu di għamilha gratis għalina. Però permezz tal-fidi dil-grazzja ta' salvazzjoni li Ġesu għamel għalina fuq is-salib, aħna rridu nilqawha bil-fidi. Lina naċċetta li Ġesu salvani fuq is-salib. ċara, mhux ħansalvaw minħabba l-opri tagħna, ħansalvaw bil-fidi tagħna f'dak li Ġesu għamel għalina bi grazzja. U is-Salvatur aħna ma nistgħux insalvaw lilna infusna. Mela din hija il-ġustifikazzjoni bil-fidi. Aħna mhux ħansalvaw għax nagħmlu l-opri tajbin. Aħna ħansalvaw għaliex nemmnu f'dak li Ġesu għamel għalina għaliex hu salvana. Però, eżisti, once li aħna nilqgħu il-Ġesu bħala Salvatur tagħna u nemmnu fih, allura din il-fidi issa titturi li l-anfisa fl-opri li aħna nagħmlu, mela l-opri, bażikament li għal-imħabba, l-emejjel kollha ta' karità, l-emejjel kollha tajbin li aħna nagħmlu, huma ħafna importanti. Imma mhumiex il-kawża tas-salvazzjoni, huma ir-riżultat tas-salvazzjoni. Eżisti, importanti nifhmu din. Il-kawża li xien se nsalva huwa għaliex Ġesu mitalija fuq is-salib u jien dan aċċettajtu bil-fidi. Però l-fidi mhix biss li naċċetta dan b'fatt, imma l-fidi titissarraf l-emil kif jgħid San Ġagbu. Urin il-fidi tiegħek mill-emil. U allura l-opri tajbin il-karità tagħna toħroġ mill-fatt li aħna aċċettajna il-Ġesu li huwa s-Salvatur u diġà salvana. Mela jiena mhux ħansalva x'nagħmel it-tajjeb. Ħansalva li Ġesu salvani bi grazzja u jiena il-qajt dan bil-fidi. Però issa parti mill-fidi mhux biss li nilqa' li għamel Ġesu, imma li dan jissarraf fil-ħajja tiegħi. Mela mhux ħansalvaw minħabba l-opri tagħna, però maħniex ħansalvaw mingħajr l-opri tagħna. Eżisti. Din hija l-fidi li tiġġustifika, issa din hija differenti mill-ewwel waħda, mill-kontenut, mill-ewwel dimensjoni tal-fidi. L-ewwel dimensjoni tal-fidi hija l-kontenut, jien fiex nemmen. Imma jiena nista' jkun illi naf il-kontenut tal-fidi bl-amment, però jien għadni ma ċettajt il-Ġesu bħala s-situ s-salvatur tal-ħajja tiegħi. ċe għandi fidi dottrinali, intellettuali, ma m'għandix fidi li tiġġustifikani, fidi li salvani. Mela mhux li nkunu nafu l-affarijiet, imma li nilqgħu il-Ġesu.
fil-fidi. Meta San Ġwan jgħid għalhekk inkiteb dan l-Evanġelu biex intom temnu. Biex intom temnu mhux jiġifieri temnu l-kontenut ta' dan il-ktib, imma biex tagħtu ħajjitkom il-mulej biex tilqawh bħala s-Salvatur tagħkom. Littra Rumani kapitlu 10 minn vers 9 sa 10. San Pawl kompli jenfasizza din il-ġustifikazzjoni bil-fidi meta jgħid għax jekk inti tistqar b'fommok Ġesu l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet inti salva. Jekk inti tistqar b'fommok Ġesu l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet inti salva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqar b'xuftejh biex ikollu is-salvazzjoni. Għabek Pawlu qed jirrepeti li jgħid l-littra l-Efesin diġà għednija u qed jenfasizza li inti tiġi ġustifikat meta inti temmen fil-qalb tiegħek. Eżistijaj dina nixtieq nagħmel enfasi fuqha għaliex xi drabi aħna neħlu fuq l-ewwel dimensjoni tal-fidi. Basta nafu l-kontenut tal-fidi tagħna tajjeb. Basta it-talim ikun sewwa. Nerġa' ngħid għandna bżonn it-talim. Ħafna aktar minn qabel naħseb. Però għandna bżonn nagħmlu l-qabża wkoll minn fidi tad-dottrina għal fidi lis-salvana. Li jiena verament nilqa' l-Ġesu bil-fidi f'ħajti. Mhux bil-ħass, mhux bl-emozzjonijiet. Nilqgħu bħala s-sit u s-salvatur tal-ħajja tiegħi. Nagħti ħajti kompletament lilu. Naf li minajru ma nista nagħmel xejn, minajru ma nistax insalva, minajru ma nistax naħfer, minajru ma nistax inħobb, minajru ma nistax nara fil-missier, minajru ma nistax nidħol fil-ħajja ta' dejjem. Li naċċettaħ u li nintelaq kompletament fidejh. Mela mhux biss kontenut ta' talim imma relazzjoni. Fidi li ssir relazzjoni. Imbagħad hemm it-tielet dimensjoni tal-fidi li il-fidi bħala fiduċja biex ngħidlek, il-fidi fil-providenza ta' Alla. Salluqa kapitlu 12 minn vers 28 sa vers 31 jitkellem minn din ir-realtà eżistijaj. Isimgħu sa Ġesu xejdinna. Mela jekk Alla illi pesek imqar ħaxixa selvaġġa lillum hawn u għada tinxteħed fil-forn. Kemm aktar lilkom nies ta' fidi ċkejkna. Ekk ukoll intom toqgħodux tfittxu se tiklu u se tixorbu u xejn titħassbu. Dawn kollha ħwejjeġ li jfittxuhom in-nies tad-dinja u missierkom jaf li teħtieġuhom. Fittxu mela is-saltna tiegħu u magħha mbagħad iżidilkom dan ukoll. Ejju nisimgħu eżisti din il-kelma anke forsi fiċ-ċirkostanzi partikolari li aħna għaddejjin minnhom bħalissa fil-ħajja tagħna. Forsi għandna bżonn din it-tip ta' fidi, din id-dimensjoni, forsi nemmnu l-kontenut tajjeb, forsi Ġesu aċċettajnieh. Tieni dimensjoni, missa għandna bżonn it-tielet dimensjoni illi nintelqu fil-providenza tiegħu li Ġesu nafdawh. Mela jekk Alla jlibbesek imqar ħaxixa selvaġġa lillum hawn u għadha tinxteħed fil-forn. Kemm aktar lilkom nies ta' fidi ċkejkna. Ekk ukoll intom toqgħodux tfittxu se tiklu, se tixorbu xejn titħassbu. Dawn kollha ħwejjeġ li jfittxuhom in-nies tad-dinja. Mela jekk nieħdlu f'dan it-tip ta' nkwiet aħna għadna bħal nies tad-dinja li għadu ma jemmnux Ġesu. U barra minn hekk jgħidilna missierkom jaf li teħtieġuhom, Alla jaf. Fittxu mela s-saltna tiegħu. U magħha mbagħad iżidilkom dawn ukoll. Aħna nifdaħu daqshekk il-mulej li anke qudiem il-bżonnijiet tagħna jiena nibqa' ngħid mulej l-ewwel ħanfittex il-bżonnijiet tal-Knisja, il-bżonnijiet tas-saltna tiegħek, il-bżonnijiet tal-Vanġelu u mbagħad il-bżonnijiet tiegħi. Għandna din il-tip ta' fiduċjak fil-mulej. Nemmnu fil-providenza tiegħu. Imma l-kundizzjoni biex nesperjenzaw il-providenza tiegħu mhix il-kumdita tagħna. Le eżisti. Il-kundizzjoni biex aħna nistgħu nilqgħu il-providenza tagħha hija li aħna qegħdin infittxu s-saltna tiegħu l-ewwel qabel kollox. L-ewwel mhux il-bżonnijiet tiegħek,
L-ewwel tfittex il-bżonnijiet ta' Ġesu. Temmen daqshekk? Les li tagħmel dan il-pass ta' fidi? Imbagħad hemm din ir-raba' oħra dimensjoni tal-fidi tagħna. Il-fidi li xi drabi tkun hekk kif inħarsu lejn il-fidi qegħdin nitkellmu dejjem, il-fidi tal-mument. Il-fidi li f'ċerta nies tkun hekk entużjażmu, ikun hemm mument li jemmnu, imma mbagħad ma tibqax hemm. Dinha toħroġ mill-parabola taż-żerriegħa f'Luqa kapitlu 8 vers 13 meta Ġesu jgħid dawk ta' fuq il-blat huma dawk li meta jisimgħu l-kelma jilqawha bil-ferħ iżda billi ma jkollhomx eruq jemmnu għal ftit ta' żmien imbagħad jiġi fuqhom it-tiġrib u jitilqu. Eżisti aħna l-fidi tagħna hija fidi tal-mument. Ġifieri il-kontenut tal-fidi okej. Il-Ġesu aċċettajnieh. Qegħdin nafdawh imma dan tal-mument hija fidi tal-mument din sakemm ma jinqalax it-tiġrib. Ġesu hekk jgħid. Hemm nies li jemmnu u kollox okej, sakemm jinqala t-tiġrib. Fidi tal-mument qed insejħilha di. Għanqodu attenti li jeżisti mhux quddiem it-tiġrib inċedu nixdu l-fidi tagħna. San Ġorġ preka l-tafu ktar minni kemm ikompli insisti fil-prova kollox. Għax propju fil-prova aħna nistgħu noħorġu il-fidi s-sieħa tagħna fiex nemmnu jew ma nemmnux, kemm nafdaw lil Alla jew ma nafdawx, kemm aċċettajnih f'ħajjitna jew le. Saqsek innifsek il-fidi tiegħek hija tal-mument li tmur mal-inkwiet, mal-mart, mat-tiġrib. Imbagħad hemm il-fidi b'dimensjoni oħra li hija il-fidi mejta. Eżisti. San Ġagbu f'kapitlu 2 minn vers 17 sa 18 u vers 20 mela San Ġagbu kapitlu 2 vers 17 sa 18 u vers 20. Jgħidlek, hekk ukoll il-fidi. Jekk tkun waħedha u ma jkollix emil, tkun mejta fi anfisha. Imma xi ħadd jista' jgħid int għandek il-fidi u jiena l-emil. Urin il-fidi tiegħek mingħajr l-emil u jien nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Imma kif ma trix taf iblaħ li int l-fidi mingħajr emil hija firħa. San Ġagbu jitkellem hawnhekk minn dil-fidi firħa, il-fidi mejta. Ekk ukoll fidi, nerġa' nikwotaħ, jekk tkun waħedha ma jkollix emil, tkun mejta. Fi anfisha. Fi anfisha, għaliex il-fidi minn anfisha eżistijej, trid turi lilha anfisha f'dak li aħna nagħmlu. Mhux biżżejjed f'dak li aħna nemmnu. Issa noqogħdu attenti li aħna ma jkunx il-fidi mejta. Waqt li minn għalik għandek fidi ħajja. Il-fidi hija bħal muscle. Jekk titteżerċitaħ, kellha jmut. U iktar ma teżerċitaħ iktar jikber u iktar jissaħħaħ. Il-fidi hekk hija bħal muskolu eżistija fil-ġisem tagħna. U jew noqogħdu attenti li mhux naħsbu li nemmnu ħafna imma mbagħad fejn fien. Inti tgħid li temmen fil-providenza ma l-Alla tafdaħ. Karità tagħmilha b'mod ġeneruż. Inti tgħid li temmen illi Ġesu qiegħed fil-fqir u l-batut, temmina. Imma inti kemm tmitt idejk biex tgħin il-fqir u l-batut? Kemm tmitt idejk biex tgħin ir-rifuġjati? Kemm tmitt idejk biex tmur tara l-morda l-isptar? Kemm tmitt idejk biex tmur il-ħabs tara l-proġunieri? Inutli tgħid li temmen fil-Vanġelu li Ġesu qal kont marid ġejtu tarawni u qatt ma tmur int. Li temmen li Ġesu qiegħed fil-foqra kont il-ħabs ġejtu żuruni imma qatt ma mor tarah. Li Ġesu qiegħed minnu bil-ġuħ imma qatt ma tmajt minnu bil-ġuħ. Għandek fidi mejta, fidi ta' dottrina li hija mejta. San Ġagbu eżistija jenfasizza ħafna din ir-realtà. U noqogħdu attenti li aħna ma jkunniex fidi mejta. Nemmen li Alla huwa kbir u qatt ma nfaħru. Nemmen u Alla jħossib il-bniedem imma qatt ma ngħidlu thank you. Nemmen li Ġesu qalna ħobbu l-xulxin imma int ma tħobbx. Fidi mejta. Ejjew eżistijaj nagħmlu l-ħila tagħna kollha. Nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu illi iġeddet fina il-fidi fil-ħajja tagħna f'dawn il-5 dimensjonijiet. Nitolbu l-Ispirtu Santu li jurina l-verità sħiħa, allura għandna bżonn il-fidi intellettwali.
Nitolbu l-Ispirtu Santu li jdaħħalna fis-salvazzjoni li tagħna Ġesu, allura il-fidi li tiġġustifikana. Nitolbu l-Ispirtu Santu jina nafdaw il-Ġesu, allura il-fidi li hija fil-providenza tagħha. Nitolbu l-Ispirtu Qaddis li iżomm il-fidi tagħna għaddejja kontinwament, mo speċjali quddiem is-salib, il-mart, id-batija, l-persekuzzjoni, allura ma jkunniex fidi tal-mument. U nitolbu l-Ispirtu Santu jina sabiex aħna verament il-fidi tagħna inħadmuha fil-prattika, fil-karità, fl-opri li aħna namlu. Allura ma jkunniex fidi mejta. Jalla eżisti l-Ispirtu Qaddis li wieħed mill-frott tiegħu fina skont San Pawl fl-ittra tiegħu il-Galatin kapitlu 5, wieħed mill-frott tal-Ispirtu Santu għal-fidi. Nitolbu l-Ispirtu Qaddis u l-Omna Marija li Elisabetta qalet ħinja dik li emnet il-Madonna hija mudell tal-fidi fil-ħajja tagħna, ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu anka bl-interċessjoni għażiża Omna Marija ħalli kebbes fina il-fidi ħalli bekk tiġġedded anka l-Knisja fi żminijietna.